L-artal. Illum ser nitfgħu il-ħarsa tagħna fuq l-artal li fuqu tiġi ċċelebrata il-parti ċentrali tal-Qudiesa. L-artal ifakkarna fi Kristu. Fl-ewwel kitbiet insara insibu li Kristu hu l-artal waħdini. Dan l-istess ħsieb joħroġ ċar fit-talba li jgħid l-isqof meta jikkonsagra artal ġdid. L-isqof jitlob hekk: sinjal ikun dan l-artal ta' Kristu għalina li mis-sider minn fut tiegħu ħareġ demm u ilma li bihom twaqfu s-sagramenti tal-Knisja. Imbagħad fl-istess talba l-isqof ikompli jgħid: aħna u ninġabru madwar artal wieħed, aħna nkunu resqin lejn Kristu, il-ġebla ħajja biex fih nimbnew f'tempju qaddis. Barra minn hekk, għaliex l-artal ifakkarna fi Kristu simbolikament, fiċ-ċerimonja tal-konsagrazzjoni tal-artal, jitħaffru fih 5 slaleb, simbolu tal-5 pjagi ta' Kristu. L-isqof jidlek ukoll l-artal biż-żejt tal-Griżma għaliex Kristu, il-Messija u l-Midluk, ikkonsagrat mill-Missier. Għaliex l-artal għandu tifsira daqshekk kbira, il-qassis fil-bidu tal-Qudiesa b'sinjal ta' qima u mħabba ibusu u kultant jinċensaħ.